short pod jitlaq minn hawnhekk. Ġifieri dan pereżempju għal dan missierhom għalihom huwa essenzjali. Ġifieri qed jagħmlu l-għażla. Forsi kun hawn min jgħid imma mhux possibbli, ma fil-verità qed issir dik li qed ngħid. Ġifieri diffiċli imma mhux impossibbli. Diffiċli l-ħajja żwieġ imma mhux impossibbli lanqas. Il-problema li l-ħajja mhix qed tgħin fader imma. Jekk l-om studjat dak l-istudju kollu jew kellha sena marret taħdem dak ix-xogħol biex taqra iżjed flus, kellha tonqos mill-paga u sfortunatament kif qed tissir il-ħajja mhux biżżejjed u bekk qed ikun hawn daw is-separazzjonijiet u tkissir ta' familji. Sfortunatament hija realtà. Ma jfissirx li għax dawn iridu kollox, daw iridu l-essenzjali u mhumiex ilaħħu mal-essenzjali. Għanajdek illum vera saret. Diffiċli. Saret jibsu. Jiena dan il-parira li qabel tieħdu l-pass tiżżewġu tgħixu flimkien, whatever, tridu verament tara li il-pedament tiegħek huwa sod għaliex meta jkollok it-tfal, anke mek ma jkollokx tfal, wara hemm challenges kbar. Li huma sbieħ, ħajkollok esperjenzi sbieħ u esperjenzi korroħ ukoll. Imma tkun verament sod. U s-sagrifiċċju wkoll. Is-sagrifiċċju waħda mill-ħansa wkoll. Di waħda mill-iktar li bekk qed jiġru ħafna affarijiet korroħ fil-familja. Naqas ħafna sfortunatament dak sens ta' sagrifiċċju u forsi mhux kulħadd qed jara fil-prioritajiet. Sa fil-fatt kif seba l-fader, jekk wieħed iva u kapaċi illi tiġi illi qiegħed f'pożizzjoni li tieħu ħsieb il-ġenituri tiegħek hi xi ħaġa ta' min jammira. Nemmen li għandna nagħmluha għax jien pereżempju nixtieq li immur iktar, imma kif qed ngħidu il-ħajja kif saret illum saret pjuttost diffiċli. Biex issib ħin letteralment tistreċċja ruħek, u mbagħad ma tixtaqa f'element ta' stress ukoll li nitkellmu wkoll hemm ħafna xi nitkellmu. U għandek ħaġa oħra Matthew ġifieri, I mean biex forsi inkopplu ma' dan il-punt ukoll qed tifhem. Jiena ġenitur ukoll ġifieri u adapitada wkoll u dan mhux se jkun nuqqas ta' rispett ta' tfal vizavi tagħna l-ġenitur, ma tridx ukoll li tkun egoist għax ukoll illi issallab il-ulidek illi għax ovvjament iċ-challenges kif qed tgħidu, iċ-challenges tant huma kbar illi tkun għalija tkun egoist ukoll għalhekk illum hemm il-mezzi hemm il-homes ukoll illi ma tridx tiġi fi stadju illi qed issallab il-ulidek biex inti tibqa' tgħix forsi komdu id-dar speċi minn tibqa' min ma tibqax konxju mill-isfidi illi ulidek stess qegħdin jiffaċċjaw qed tifhem. U meta llum il-ġurnata għandna l-kumdità. Eżattament. U għal min jaffordja wkoll. Xek, eżattament, ekku. Xenarju li ħafna naraw huwa il-fatt jew għandek proprjetà u tixtri vellaġġatura jinnafaw jew xemkien ieħor. Propju għaliex il-ħabib tiegħek jew il-ħabiba tiegħek il-kopja l-oħra xtraw dik il-proprjetà. Jew inkella nagħmel move, eżempju jiena għandi, per eżempju, xewqa li għadha pitada forsi ikolli dar u mhux appartament. Komdu, nirringrazzja għal dak li għandi għax għamilnieh mill-ħidma tagħna u kollox u mingħajr bis-sagrifiċċji tagħna. Ġifieri kuntent, imma ovvjament wieħed ikollu aspirazzjonijiet fil-ħajja. Imma jekk jiena at this point minix pożizzjoni. Għalfejn ħan nissallab. Għalfejn ħan nissallab. Għalfejn ħan nitkisser. X'qed jagħmlu n-nies? Qed imorru għal-fad biex ilaħqu maħat ieħor ma jkunux mingħajr ma jkunux inqas. Qed imorru jissalbu. Mbagħad xiġri jew jirdu jitkissru bejniethom. U mill-aħħar jispiċċaw batu jekk għandhom it-tfal ibatu tfal. It-tfal alla fina waħda din influencer bita jisma' mhux għax isifru f'ċertu pajjiżi ifisser li l-influencers ikunu ħallsu kollox huma. Ikunu sponsors. U din hija reali li aħna dak li qed naraw irridu aħna. U meta fil-verità tkun prattiku ħafna. Jiena nammira ħafna. Diffizilu mortant familja, u ranġaw ikċina, t-għam laħa kem polita, għallu li din issa tagħmilnija, kienu ilhom iż-żewġin xi 35 sena. Għallu li għax issa tfal kibru u issa nistgħu. Jew nagħmluha. Għallu li aħna meta tħanġu lid-dar kull ma kellna dil-kamra sew u l-kamra tas-sodda u toilet.
Għant li dawk aħna kellna. Illum xieġri. Illum jina ġili mur imbira kopji imma il-kċina t-pinġija tad-design. Ġifiri, unbat bda ngħid imma x'qed jiġri, qed nissalbu qabel biss nibdew. U qed nibdew il-ħajja ta' żwieġ imsalbin. Ġifiri imsalbin bil-lons tad-dar, imsalbin għax kollox irid ikun perfett, imsalbin għax irdu nsifru mill-ewwel. Ma jistax ikun. Jiena tkun realistiku. U naħseb ir-realizmu hija li inti tkun realistiku hija waħda mill-iktar waħda mill-virtujiet importanti anke fil-ħajja nisranija. Infatti jiena rajt każi anke waqt ix-xogħol meta niġu għall-latta finishes, jiena jażlulek ċertu sink, ġifiri anka sanitary ware, noqogħdu nażlu. Jiena ma nafx intom Sbieħ, ma sakemm tidraħ ta' bħal kollox. Però fl-aħħar mill-aħħar dment li jtinu l-użu tiegħu. Il-prattiċità u daqshekk. Li tażel ix-xejp imma li tmur għal xi ħaġa għax dik għamlita Roxen li hija designer u dawn l-affarijiet biex minn għalik ħajtek ħatiġi aħjar. Le, mhux il-każ li ħatiġi aħjar. Dawk il-flus anzi sajna tgħidilhom xi karità jew ngħinu li xi ħadd ieħor li għasandu sink. Anki tinvestihom anke għall-futur tiegħek. Jiena ħankun sinċira, jiena kif iżżewwiġna jiena u r-raġel. Għalli għandna dan l-ammont ta' flus. Għaliex tippreferi immorru honeymoon? Għalli għaw nagħmluhom kċina. Għatlu nkun sinċira, għatlu nippreferi kċina. Kif l-aħħar, id-dar ħanfittex. Il-honeymoon. Sabiħa. Tista' tagħmilha event il-qudiem. Ma m'għandix għalfejn immur non fuq dawk l-ammont ta' flus. Xorta ħadd pjaċir. Eżatt. Tittara. U sfortunatament ċertu faqar mhux se ngħidu ħafnax hemm każi reali ta' faqar li huwa faqar ġenwin, però mbagħad hemm il-faqar ieħor illi huwa prattikament qed inġibuh għamin fuqna aħna nfusna. Iva, per nafx ngħid ukoll il-kultura li qed noħolqu. Pereżempju jiena ħartilu kelli persuna bil-gambling. Ekku. U ġabni konxu, xaqas kont konxu, għalli innota kemm isiru riklami ta' gambling. Enormi. Enormi. Ġifieri daw f'kull football, f'kull sports, il-ħin kollu jitilgħu. Mela dan il-persuna, dan huwa dajjef diġà, kellu diġà dipendenzi fil-passat. Dan ġa tajjef. Mela mill-ewwel inti ma li qed taddilu dik il-ħin kod dik l-informazzjoni. Eżatt. Ilu sibta fuq waħda daqshekk għax. Bombardjati wis. Dik hija il-kultura li qed noħolqu. Imma jida xejn ukoll, allura aħna bħala poplu nsejħu lil nfusna nsara qed inkunu kompliċi ma' din il-kultura. Għax il-kultura bir-rispett kollu ħadd ma tiġix mis-sema imma aħna noħolquha. Eżatt. Mela aħna ġifieri qed inkunu komdu dil-kultura u qed inkunu anzi kultant kollaboraturi magħha. Flok ngħidu aħna rridu nkunu kontra l-kurrent, blażliet anki sempliċi żgħar li semmejtu intom pereżempju isma' jiena trobbija li hija importanti iktar mill-flus. U kemm teżisti li biex jilagħbu l-lotterija sewwa biex nilagħbu super. Mela, ma nixxux il-bżonnijiet. Joqogħdu neqsin mill-affarijiet essenzjali, ġifieri dan qed ngħidu l-ikel. Qed tifhem iktibni fuq il-petazz, eżempju, saħansek il-ġimgħa d-dieħla. Biex nilagħab Super 5 għal xiex, għax ovvjament primarjament min jilagħab issa jew jista' jkun vizzju, jew inkella għax irid isir bħal Fader Rodrik li għandu villa u jinnaf għandu karozza lussuża, eċċetera. Ġifieri għaliex dik ix-xewqa, inti l-ħajja għall-inqas jiena ma nafx intom hija s-sempliċità tagħha s-sabiħ tagħha, ġifieri li verament il-partner tiegħek li verament tħobbu u mhux qiegħed magħha għax ħelwa u tidher sabiħa allura l-ħabib tiegħi ħajjaj lilha għax mar għandek jew vice versa biex niftehom. Eżatt, ekku sewwet tgħid. Sfortunatament is-social media aħna 200 xejn. Xejn. U f'kollox, f'kull aspett. 200 f'xejn. Jiena kan nara ċertu stories ta' fuq l-internet. Jieħdu pjaċira jien naf ċuċati jkunu daw, ġifieri jridu jimmetaw lil daw in-nies li qed jaraw barranin Maltin. Għall-popolarità. Imma kif semmew, kif semmejtu li il-social media l-lum għetteċe. U apparti, issa bl-ebda disrispettu kollox il-lum naħseb jena il-ħafna minn għanna l-credit cards il-lum għanka l-banek għet jiffaċilitaw u koll illi jintu għankek mandikx pratikament kontanti u hija il-credit card tabel tajjepi issa nħallas ġifiri pratikament is-sistema naħseb jien kompletament ta' minn sew il-bażi tagħha tkun edukazzjoni. Ġifieri f'kollox dan. F'kollox. Meta inti
għandek il-faqar, eccetera, biex telbu l-edukazzjoni għas-sors ta' kollox. Mela allura ibda mit-tfal, ibda rawhom l-idea ta' il-flus ibżalihom, il-flus ma ġewx mix-xejn, il-flus ħadmu għalihom. U din l-idea kif semmejna anke disċiplina. Illum għandna kriżi fejn tidħol disċiplina. Ħanaqbes fit-tfal. Mela jiena diġà għattilkom naħdem ġo skola. Ma tistax tikkorreġihom kif kienu jikkorreġuna l-għallima qabel, mela dik diġà waħda. Tu, l-activities sbieħ li naqbel magħhom ħafna li qed isiru ta' tfal. Naqbel magħhom, imma tista' kull familja kull attività tmurtom fuq 40, 50, 70 euro kull darba. Għal kull activity, bla ma trid ħossok guilty għax minix ħanoħoda. U tipo mhix issa ċans għax għadha żgħir. Roxen, ħansa dan il-punt. It-tfal, eżempju, il-birthdays ta' tfal. Mela, il-parties. Di oħra, kompetizzjoni, parties. Mela, Roxen għamlet party lit-tifla, għamlet ġo ċertu sala, ġo ċertu venue, ġabet il-bouncy castle, jennaf, magician, eccetera, kien kważi nġibu Tarax tal-influencers, Da kollu sponsored palma għal il-fader. Tal-influencers, tara, familji normali. Issa, tal-axħa tajba, well and good. Good luck to you. Imma jekk jiena bħala Matthew għandi paga li ma nistax nagħmel għaliex inti da. Però mbagħad qed inġibu jidħol il-fattur ukoll ċas tal-bullying. Jiena niftakar, ġifieri dawn mhu l-affarijiet mhumiex illum, ta' illum jiġu esposti iktar fuq l-internet. Jiena konna nlagħbu l-futbol, mela wieħed għandu żarbun tal-futbol ta' ċertu ditta, tal-kulur u ta' jiena ta' Romario dak iż-żmien. Allura jiena bis-soldini ta' drab u qed nilgħab bieħu da. Però qatt ma ħallejthom influenzawni, għajruni, jew forsi għaddew li kumment, iwa, mela, imma għaliex il-familja ommi missieri rabbewni li jisma' tmurx għal dak li ma tistax taffordja, imma u aħdem fuq dak li għandek u apprezza li għandek. Għat ma bżajt minnom dal-affarijiet. Jena ġewwa kontent għax jena għandi z-zarbun qed nilgħab il-futbol l-istess ħaġa. Tifhem? Però kif qal il-fader jiġifieri da tibda prattikament. Naħseb wasalna fi żmien irridu nibdew miż-żgħar mit-tfal ikun hemm ħafna iktar għarfien, iktar edukazzjoni, u anke fejn jidħlu minn il-valur tal-flus. Illi xejn kollox għaddu prezzu u xejn ma jiġi bxejn. Xejn ma jiġi bxejn, qed tifhem? U li jekk inti wkoll illi jekk inti tista' tagħmel pass, il-pass tiegħek iwaslek saw, ma tistax tiġri qabel ma timxi, imma sfortunatament illum dik li qed jiġri li f'ħafna sitwazzjonijiet qegħdin niġru qabel ma nimxu. Illum għandek ħaġa oħra, illum għandek ġenituri li dan jiena kun artaħat aħna jkollna ngħidu la Sunday school, jiġifieri tkun katekiżmu, però mhux biss għat-tfal, imma anke għall-ġenituri. Jkun laqgħa lihom ta' sija. Ekku f'din il-laqgħa mżomm iktar minn kollox nippruvaw diskussjoni. U dan li jgħidu li anki huma jgħidu li fader naqblu miegħek f'dak li qed tgħid u nixtiequ nagħmluh. Imma aħna nagħmluh fil-familja, pereżempju disċiplina, pereżempju dal-valuri li semmejna. Imma mbagħad imorru l-iskola, mbagħad imorru l-balè, mbagħad imorru l-hemm, imorru law u jaraw totalment differenti. Jiġifieri dak li aħna qed nagħmlu m'hemmx build-up fis-sistema edukattiva tagħna fil-extracurricular activities, ma hemmx build-up li waħda tkompli fuq l-oħra. Jiġifieri dik hija problema, hija sfida. Hija sfida. Semmu l-birthday party, sa' nsemmi punt ukoll forse naqalhom fuq l-istonkux biex ngħidha, u issa li qed nagħmel podcast għandi l-opportunitajiet li ngħidha nħoss. Pereżempju fil-Knisja il-praċett, il-griżma u dawn l-affarijiet kollha. Jiena t-tifla tiegħi riċentament għadha kif għamlet il-praċett u tibda tara il-biesi kważi ta' arusa tiżżewweġ. Jiena l-iktar mifirni, jekk taffordja orrejt tagħmilha. Però nemmen li fil-verità ejja naħsbu wkoll f'dawk in-nies li ma jistgħu, ejja ma nesaġerawx. Għaliex min ma jistax, kemm dik it-tifla, mhux il-ġenituri ta' it-tifla li qiegħda ħdej oħra li għandha libsa forsi jisbaħ, ħansejħu kull oħra sempliċi li forsi ġabita second hand. Fil-verità tkun isbaħ. Tkun isbaħ bil-marina l-kbar, imma tfal ma jirraġunawx hekk bejniethom ta'. Ma għax imbagħad skont il-messaġġi tad-dila. Pereżempju jiena s-sena l-oħra kellna tifla minn familja Indjana.
U joven ġib libsa sempliċi ħafna, hija il-stil tagħhom, ġifieri bħala għaxan kemm taġi tal-Griezmann istess tifla kbira. U hekk qed tilha, ġifieri li tila l-aħwa ta' kemm inti polita bħal speċi tila vera, libsa sabiħa, tila sempliċi. U ġifieri ma tafhemx messaġġ qed ngħaddulhom ukoll. Ġifieri meta kien hemm żmien li kien hemm min profa ibiddilhom dal-affarijiet anke tal-ilbisi, tgħix kif qamu għalih. Jiena pereżempju. Infatti niftakar żmien li l-Knisja kienu għamlu li jridu jintlibsu ċertu kollha uniformi. Għaw ċertu knis li jagħmlu għadhom jagħmluha minn għalijek, mister żball ma nafx. Li jagħmlu għawdex tal-Griezmann li jagħmlu għax dak jilbsu ishom bħal dik ħamra. Però isek qed tilbes ċoqqa, qed tifhemu dana. Kien hemm impruva ma ovvjament għamu ovvjament il-businesses, għamu naturalment. Mbagħad ikollok min familji wkoll għalihom tkun importanti wkoll li t-tifla jaraw b'dak il-mod. Bir-rispett kollu leh, jiddiversifika ħafna x'tista' tbieħ fl-aħħar mill-aħħar, imma m'għandniex inħallu hemmhekk jidħol il-prinċipju wkoll. Jiġifieri minħata l-Knisja, skużani ħanajdilkom, hemmhekk fejn intom tidu s-sabtu saqajkom, sorry, take it or leave it, this is our decision, u mexxu fuqha għal ġid tan-nies. Għax fl-aħħar mill-aħħar forse nekomodaw l-attività kummerċjali, m'għandi xejn kontrihom assolutament u naf li jistgħu jbiegħu ħafna prodotti diversi. Imma s-soċjetà fil-verità qiegħda tbati u jiena meta li jkun hemm familja ma taffordjax u tbati, hemmhekk I will go against all odds minn naħa tiegħi. Imma nemmen ukoll li għandha tiġi mill-ġenituri lejn it-tfal. Ukoll, però xi ħadd irid jedukom. Li tipo isma' jekk dik it-tifla jew dak it-tifel kellu hekk u għandu hekk jew der sabiħ, inti għandek xi ħaġa oħra li tidher sabiħa. Mela inti m'għandekx għalfejn tħossok ħażin li inti m'intix ħatasal bħal dik it-tifla jew bħal dak it-tifel. Inti aħna naslu sawn u ma jaslu sem, imma inti kapaċi daqshom. Ġifieri. Li tibqa' tambar iva ma tfal. It-tfal ma jirraġunaw, ġifieri mhumiex forsi moħħhom għalkemm illum ngħid kważi jafu iktar mill-kbar. Però sensittività ħafna iktar sensittivi. Jien it-tifla tiegħi pereżempju tgħidli Lucky dik għandek. U taf xejn fakkara jiena ngħidilha inti Lucky li għandek ommok u missierek li qed ħobbuk jagħtu każek. Aw ħadd ieħor mhux għax irid forsi wkoll. Għax kellu trobbija, ġifieri ċerturi tagħhom kellhom ċertu trobbija li ma sabux support. Ma sabux support. Ġifieri mhux sentihom tort il dawn nies. Imma ġifieri prima importanti nibqgħu ntambru dawn l-affarijiet li jasal fl-aħħar mill-aħħar jasal il-messaġġ. Ifhimni jiena hekk trabbejt. Jekk rid xi ħaġa u missier qatt ma kkuntentawni mal-ewwel. Aħna l-istess. U kbirt, ħdimt, rid karozza, kelli bżonn xi ħaġa rid tinsifer, ħdimt u jiena mort. Ekku. U fir-realtà tapprezza iktar. U hekk tikber. Tapprezza ħafna iktar. Tapprezza ħafna iktar ġifieri. Għandna madwar 10 minuti, mhux taqt nitkellem daqsxejn fuq ir-rispett. Kif tħossuh ir-rispett hemm barra? Naqas ħafna. Charles fidejk. Jiena fl-opinjoni tiegħi issa speċjalment ħan nipparaguna ma' qabel, iva, sfortunatament ngħid naqas ħafna. U naqas fil-mod wiesa tal-kelma. Illi wanka il-grazzi u li jekk jogħġbok, skużani ngħid illum f'ħafna nies il-bonġu. L-espressjonijiet li aħna l-Maltin tant konna marrufin għalihom. L-akkoljanza l-ospitalità. L-akkoljanza. Issa jiena kif semmejt inti illi ġej mill-qasam tat-turiżmu, kemm kelli diversi opportunitajiet. Konna ngħidu wara meta nies kif tiftakar kemm konna ngħidu. Laqas bonġu, kemm konna ngħidu. Jew ġieli konna nibdiedem tgħidlu bonġu bil-kemm ma jħarislik blikraħ. Isek li kif jgħid il-mat isek qediltlu l-ommu jew offendejtu. Jiena pereżempju llum il-ġurnata nuża ħafna il-trasport pubbliku. U nqis ħafna affarijiet il anke meta nitla' il-xufier skont il-ħin tal-ġurnata bonġu wara nofsinhar it-tajjeb. Jew jiena niżel grazzi. Inti vera qed jagħtik servizz. Imma b'daqshekk ma tistax tieħdu for granted. Huma dawn l-espressjonijiet bażiċi li llum il-ġurnata tant għaw għaċċalihom u tant naqsu sfortunatament. U jiena per eżempju l-ġimgħa l-oħra ili ninnuta ma isna ħadd sample tagħha.
Mela jiena meta nkun qed insuq inħobb inċedi ħafna. Mill-ewwel ħaġa it-traffiku jiflowja iktar. Għaliex inti mela għandek linja qudiemek taf li minn tista' timxi. Hawnhekk hawn fetħa u bniedem irid jaqsam bil-karozza min-naħa l-oħra le ma nċedu għax jillew ċertu egoizmu. Sewwa hija ċedejtlek. Iwa, sellem u li dejk, grazzi. Grazzi. Ġurnata waħda, samt Malta ġiviri, sorry, jizlu biex iġildulek. Proset. Ekol. Ġiret, kullħat. Imma etnajlek, samt Malta. Irrabjat, kullħat. Illum, dik li ġejna, kifettejt, illum. Egoizmu, bis. Tan daħlet, u anka fejn jidħol rispet, f'affarijiet oħrajn li ninnota ħafna, illi bniedem biex jixtri ħobza. Irid jiqaflek bil-karozza qudiem tal-forn. Ekku, jisakkar triq. Bir-rispett kollu. I mean, illi qed tinjora illi għandek karozzi oħra forsi bniedem għandu emerġenza. Ekku. Illi anka l-indicator, għaddu l-roundabout. Ix l-indicator. L-ewwel ħaġa ħafna naqas. Tista' tevita aċċident. U di tixħal indicator u kollu rispett. Jien naħseb dan huma kollha sintomi ta' mo speċjalist sewqan huwa kollu sintomu ta' dan l-egoizmu fis-sens imma ta' jien tkomdu mela kulħadd tajjeb. Dan fis-sens li qasbis nagħtu każ ta' xulxin. Jiġifieri jien għaddej bil-ħajja tiegħi u taħdejja li jista' jkun mititlu ommu. Jiena l-ġimma bqajt kantat. Jiġifieri miet ċaħat fit-triq tiegħi laqqas kont naf. U laqqas tad-dar ma kienu jafu, ġax forsi jiena ma nkunx ħafna d-dar imma huma mekunu. U hekk tara qasbis nafu x'ikun għaddej fit-triq tagħna. Fil-lum saret fil-blokka tal-appartament, jaħseb wara. Tidħol fil-garaġġ u titla' fuq da. Jiġifieri li nindunaw u naħseb jiena da kollox ta' jorbot u jekk taħasar hekk ir-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem. Jiġifieri li aħna nħarsu xulxin ta' bnedmin, biżejjed inħarsu il-mod ta' kif kultant anke nġibu ruħna fil-familji, ir-rispett kultant huwa nieqes ħafna fil-kliem, mod speċjalment meta jkun hemm nuqqas ta' qbil. Ir-rispett nieqes ħafna naraw anke rispett lejn id-dinjità tal-barranin. Riferi il-barranin huma eżatt. Riferi għalina l-barranin huma tas-second class u nużawhom narmuhom fil-versjoni tal-kelma. Riferi rispett nuqqas rispett lejn l-awtorità. Pereżempju jien anke lejn il-forzi tal-ordni pereżempju. Allum ma jiswa xejn. Allum, ekku, għallim, jiena mmur diska darba f'ġimgħa. Ma konniex nagħmlu. Darba f'ġimgħa, ma mhux disrispett. Riferi jirrispondu u jiena ħanejdlek inkun nitħassar lil għallim allum għaliex ma tistax tgħallem. Ġejna f'sitwazzjoni fejn l-allima malli inti tipprova tuża dak li tista' anke f'disciplina, kważi bil-kemm ma jiġux huma kważi mitkellma u disciplinati kważi. Ivdejja tal-istat ta' ridikolu. U l-problema li qed naraw ukoll li it-tfal jew iż-żgħażagħ mhux tħajru jidħol teacher għax illum għandek social media u qed jaraw x'qed jagħmlu u l-argumenti kollha. U inti ma ħad tidħol għall-teacher meta inti mbagħad tara t-teachers jippruvaw literalment jistinkaw biex jgħalmu u mhumiex sapportjati. Anke b'mod uman għall-aħħar mod mentali. Jien pereżempju nemmen u għaddejtu l-messaġġ fejn kellna ngħaddih li għandhom bżonn għajnuna il-teachers psikoloġika. L-LSCs l-li ma jgħalmu ċertu suġġetti. Għandhom to be fair pero. Ma kemm qed joħroġ frott minnhom, kemm għandhom support veru fir-realtà, qed ikollhom imorru privat realment għax jiena nitkellem kelmuna ħafna l-liema. Issa, u kol rispett. Jinġo skola naħdem. Mannix dak il-ċans. Dak il-ċans ma forsi ċans u koll. Ċans bejnietna pala teacher u l-lessi biex niddiskutu sewa sabu għara. Pero taf ġara u koll met juġuru u ċerta ħataqblu miegħi illum sfortunatament it-tfal tant inataw drittijiet u tinaqru ħafna drittijiet. Jiena fi żmieni teacher iħares bis lejkom. Ħarsa. Għal-ġenituri, ħarsa bis kont. Għal-ġenituri, U apparti fattur ieħor, il-ġenituri dejjem kienu dak li kien jgħid l-għalliba, dak kien vanċelu, dak kien sagrosant. Illum inqalbet il-folja. Inqalbet il-folja. Proset. Skużawni, kull ma baqna 5 minuti, din id-darba qsamnija anzi ħadna sija u ħanaqsmu f'żewġ partijiet ta' nofsija għal minu ovvjament interessat li jsegwi t-tieni parti ta' dan il-podcast. Biex nagħlqu l-element ta' rispett irid tinsemmi wkoll ir-rispett huwa wkoll relatat ma'
il-neighbors ma ġemx xi mela mużika għolja jew qed tagħmel ċertu xogħlijiet id-dar. Irrispettaw daqsxejn forsi il-ħinijiet li ħadd ieħor naf ma jiflaħx għandu tarbija jew dawn l-affarijiet jew xi kelb jimbaħ tħallih mela inti ġibt kelb qed tifhem m'intix kapaċi jew m'għandekx ħin trabbieħ tħalli hemmhekk maqful jimbaħ u n-neighbors taħdejk ma jimpurtanix laqwa li għandi l-kelb u jgħet id-dar mbagħad niġi noqgħod nagħmlu żiżi. Komdu jien titħorġ il-karozza minn ġol garaġġ tipparkja quddiem. Dawna x-xogħol. Komdu jien eżattament. Mela, il-fattur tal-barranin kulturalment issa tħallatna sewwa. Mela komparat ma' qabel, jiena għall-inqas ngħid l-esperjenza tiegħi niftakar li kien hawn forsi xi nies Arab li ġej mill-Libja, qed tifhem? Jiġifieri meta ġew jiena nemmen li meta ġew il-barranin issa s-swed jew abjad bħala karnaġġon biex niftehmu kienet daqsxejn culture shock għalina wkoll. Issa biex immorru mhux dak propja is-suġġett imma issa li tħallatna kwalitajiet differenti, fehmiet differenti, eċetera. Taħsbu li aħjar jew ma nistgħux naċċettawha għadna bħala Maltin. U għal xiex taħsbu li le? Bħala nies nġibilhom rispetta x'huma nies umani bħalna dejjem. Imma nippreferi kif konna. Għaliex? Għax konna nafu l-xulxin. Konna iktar nafu l-xulxin, iktar safe. Bħala safety iktar. Anka x'inti biex tikkomunika, anka kif taħdem il-kultura tagħhom, bal-kultura tagħna differenti. Minix ngħidlek ma taddattax, għax jekk hemm bżonn li taddatta. Imma qed naraw wisq tgerfix. Anka tfal tagħna sempliċi morġu restorant li ma jifmuk xtejdilhom. Jien naħseb iktar anka biex nafdaw, pereżempju qabel konna nlagħbu barra triq, issa ħalli hemm l-element tal-karozzi. Mela jekk jiena ħallejtu barra triq, qed tifhem? Għaskunu jafu l-ġenituri fej konna morru, naħseb il-verita, illum ma tistax, ma tafx it-tali se jgħamil, staħalli ta' Maltin u koll jgħamlu affarijiet, pero kienu naħseb inqas. Ġifiri meta nadu għadek il-proġett. Naħseb il-problema li ġratija li ma kienix integrazzjoni tajba, fis-sens, illi ovvjament daw rajnijom flus aħna, għalla daw ġibnijom, għax ridna l-flus fuqhom dik il-verità li fidaw biex nisfruttawhom biex tal-kirjiet imorru tajjeb u għat imorru tajjeb ħafna minn fuqhom, eċetera, eċetera. Ġarem ma ovvjament għaw minnhom bit-tfal, eċetera, li ġara huwa li fis-sistema edukattiva tagħna maħniex nintegrawhom daw, ġifieri dawn ngħidulhom sib wieħed pereżempju fitilu ġew skola daħlet waħda Filippina, ma nassib il-tfal Filippini u joqgħodu ħdej xulxejn. Imma b'daqshekk ma solvejt xejn. Daw baqgħu flimkien getaw hemm weħidhom u daqshekk. Minn Taljani u minn lem, minn law u minn flok qed naraw kif nistgħu nitgħalu minn għand xulxejn. Imma l-ewwel u hawnni li kbar ixxew. L-ewwel irid nkun komdu biex nitgħallem minn għandek jiena irid nkun komdu jien minn jien. Ġifieri aħna bir-rispett kollu ma nistgħux nwaħħlu fil-barranin il-kultura tagħna qed tnin, qed tmil, għax aħna tajnija bis-sieq. Ġifieri jekk qed nitkellmu fuq valuri, jekk qed nitkellmu fuq prinċipji, mhux il-barranin fil-verità tikisrhom il-prinċipji tinkisrhom aħna bla żied li qed nagħmlu. Ġifieri kultant qed nitfgħu ħtija fuqhom illi mhijiex tagħhom biex aħna naħslu jdejna. Ġifieri l-verità hi li inti biex ikollok dialogu miftuħ, jien irid inkun konvint minn dak li qed ngħid. Biex jiena nitgħallem minn ħadd ieħor, irid inkun miftuħ għall-idea ta' ħadd ieħor, imma wkoll irid inkun naf jien fiex nemmen. U aħna dik bħalissa l-problema tagħna, aħna l-identità tagħna, il-kultura tagħna tlifnija. Mela, wasalna biex nagħlqu ħanħu l-komment anke minn Charles. Li xtaqt insemmi fattur ieħor kif qegħdin insertajt li inti qassis u fl-ambitu tal-Knisja Kattolika. Jiena meta kont żgħir niftakar ukoll anke dak il-fwad biss li kont tibża bħala tifel tibża tagħmel xi ħaġa ħażina għaliex jiena ħatmur l-infern jew ħatmur da. Issa tgħidli hija daqsxejn mhux tiġini l-kelma. Imma forsi vera jew mhux vera, iridu jew ma rridux ix-xitan jeżisti. Qed tifhem Alla jeżisti, temmen jew ma temminx għall-inqas ħafna min nies jemmnu li hemm xi ħaġa, qed tifhem? So anke dak l-element spiċċallhom illum ishom ma jibżgħu minn xejn. U naħseb kien iżomm is-soċjetà in-line li isma' taqbiż dak il-line u kulħadd kien illum m'għaddix inħossu dak il-fattur. Le, fis-sens ovvjament illum aħna sirna kollox hu. Jiġifieri il-metru tiegħi sar kollox hu. Dak li ser relativiżmu, jiġifieri għandi il-verità tiegħi, jiena nemmen dak li hu tajjeb ngħidlu jien u dak li hu ħażin ngħidlu jien u inti tindaħallix. U ma nistax ngħixu flimkien b'dal-mod.
abbozz, għax inkella kulħadd ħajkollu li tajja tiegħu, kulħadd trienu tajjeb u x'inhu ħażin, u daqshekk lesti. Jiġifieri naħseb jiena dik u mbagħad ovvjament meta warrabna lill-Alla beda niżel kollox, għax dak li jiġri. Meta inti twarrab lill-Alla mbagħad lill-oħra ma tibqax tirrispetthom tarhom dubbin, lin-nies l-oħra ma tibqax tarhom ta' bnedmin. Jiġifieri meta inti twarrab lill-Alla il-bidu ta' kollox, u mbagħad kollox ma jibqax postu. Sekundarju. U jitkissru huma, allura la tkissir tiena, sfortunatament, jiġu I don't care li jisma. Importanti ħaj jitkisser ħadd ieħor. Skużani, Roxen, ma jkun nagħlqu. Charles, l-aħħar kommenti tiegħek. Inkompli fil-fatt Simon kif qalu l-kollegi. Biex tiskonġra trid tkun pur. Ħafna drabi nasab qed niqdew biskuża illi qed induru nippuntaw subajna lejn il-barrani. Ifim din nemmen illi dejjem aħna ovvjament Malta hija żgħira illi bilanċ irid ikun hemm. Però fir-realtà irridu narġgħu nfittxu l-eruq tagħna, irridu narġgħu niskopru lilna nfusna qabel ma nippuntaw subajna laħatu. Jiena li nista' ngħidu nagħlaq biha, jiena saftit tal-ġimgħat ilu ma it-tim tiegħi kollu barrani kien u ma ngħidlikx kemm bkew meta qedtilhom ċaw l-aħħar ġurnata. Alla dak ma semma għamin jekk ma tgħidlux dak rispett. X'inhu huwa r-rispett? Fl-aħħar mill-aħħar aħna jiena dejjem ngħid li aħna mhux għax ngħixu ġo pajjiż wara aħna maħluqin biex ngħixu ġo dinja waħda. U naħseb dak il-konċett li rridu nagħmlu, namalgamaw ruħna ma' xulxin, naċċettaw li xulxin, jekk wieħed għandu passatemp ma jfissirx li għax inti kontrih, jekk pereżempju jiena feħob il-karozzi u jrid imur itella u x'qed jagħmel dan nirrispettaw, jekk inti qed tagħmel xi ħaġa oħra nirrispettak ukoll u mhux u dik li rridu nagħmlu dak huwa l-element ta' rispett li nemmnu ħafna fil-valuri u nżommu mal-prinċipji tagħna. U naħseb dik hija r-riċetta li aħna rridu nibdewha, l-ebda gvern, l-Knisja u ħadd kull ma jistgħu jagħmlu jippruvaw jedukawna imma minna infusna jrid jibda. Ħadd biex niddiskuti ħafna magħkom, dan id-diskussjoni hija infinita, però waħda mid-diskussjoni li vera xtaqt nagħmel. Nirringrazzja lil kulħadd li qed isegwina u nerġgħu niltaqgħu. Grazzi.